Matul din il-kampanja elettorali spikkaw dikjarazzjonijiet ta' esponenti laburisti li jmeru is-sewwa magħruf. L-ewwel żbalji li saru mill-Labor kienu fil-proposta dwar l-enerġija meta baqgħu imeru l-esperti li jeżistu biss 4 vapuri kif għandhom f'moħħhom Joseph Muscat u Konrad Mizzi, waqt li baqgħu jinsistu fuq pjan li jiswa aktar mill-pipeline tal-gass kif irid il-Partit Nazzjonalista. Imbagħad Muscat baqa' jagħmel allegazzjonijiet li jiġu mgidba saħansitra sal-ħadd li għadda meta rabat il-power station mal-kanċer u l-ażma. Dan minkejja li l-istudju l-esperti kollha gidbuh u ċaħdu li hemm xi tip ta' rabta bejn il-power station u l-marda rrida tal-kanċer. Issa anke dak li jkun il-Ministru tal-Edukazzjoni f'Gvern ġdid Laburista Evarist Bartolo qed jiġħad is-sewwa magħruf din id-darba fis-setturi tal-edukazzjoni. Fil-programm TVAM fuq l-Istazzjon Nazzjonali, id-deputat Laburista ġie mistoqsi Gvern Laburista u x'se jikkopja l-Partit Nazzjonalista u jibni skola ġdida kull sena. Semma skola ġdida. Timbena skola ġdida fis-sena sal-2020. Partit Laburista fil-Gvern se jkun qed iżomm ma' sena skola ġdida fis-sena? Naħseb jekk il-ħabib tiegħi Klajd jiċċekkja ma naħsibx li nbniet skola ġdida kull sena, dak kien it-tik, dak kien il-mira, ma naħsibx li nbniet skola ġdida kull sena. Iżda kif jgħid il-Malti il-giddieb omru qasir u pront kien is-Segretarju Parlamentari Klajd Puli li jikkoreġa lil Bartolo u spjegalu x'ġara f'pajjiżna fl-aħħar snin. L-ewwel nett mill-2007 sal-lum għax kont qed inniżilhom jiena, sewwa ftaħna Ħalkirkop, Boys, Ħanda Boys, Pembroke, Verdala, Gozo, Mosta u niftu Ħanda issa. Girls, iġifieri jkun l-ewwel kulleġġ lest, iġifieri waħda eżatt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 skejjel ġodda. 7 skejjel ġodda li huma 7 skejjel state of the art. Waħda isbaħ mill-oħra. Klajd Puli sostna li għall-Partit Nazzjonalista l-edukazzjoni hija priorità u għalhekk sa s-sena 2020 se jibqa' jibni skola ġdida kull sena. Għandna bżonna skola ġdida kull sena, iva għandna bżonna u se nibqgħu nagħmluhom skola ġdida kull sena sal-2020. Din is-sena tinfetaħ l-iskola sekondarja tal-bniet f'Tal-Ħandaq, is-sena d-dieħla l-iskola sekondarja tal-bniet f'Ħalkirkop. Fl-2015 tinfetaħ l-iskola sekondarja tas-Subien f'Raħal ġdid u s-sena ta' wara dik sekondarja tal-bniet il-Ħamrun. Fl-2017 tinfetaħ l-iskola sekondarja tas-Subien il-Ħamrun waqt li fl-2018 dik sekondarja tas-Subien f'Pembroke. Fl-2019 tinfetaħ l-iskola primarja f'Marsa Skala u s-sena ta' wara fl-2020 tinfetaħ dik sekondarja tas-Subien il-Ħamrun.